Not very gourmet. Fingers crossed. Two. Oh. Bonġu. Ħani xelu il-Christmas tree. Għaxad ma xeltix dal-għodu. U biex nibdaw koll il-vlog minn post differenti, għax dal-aħħar ħin kollu nibdih mill-kċina. Imma, l-ura fil-kċina l-lum. Għaliex wasal ħin tal-ikel, so il-lum it-tnejn l-għada tal-party għajmin ovvja, għax il-vlog Day 8, intom il-lum għandkom public holiday, mux sew. Bajm intom għajmin il-nis li jiexu Malta. Aħna għak mux public holiday, ovvjament. Nispera dejjem nizzum jafrokna l-kamera, illa-llu. Xinu jiġri għetna faza? Nejra likom għax ħana maħnix, u vera kelli bżon public holiday wara l-biraħ, imma imma ħallum ħadib mid-dara lix l-erba ħanaħdem mill-uffiċju so barta tamallum u kelli bżon nibqa xejri daw koll u n-tfisminjana esquart flok fis-seba bħan passoltu għax l-biraħ vera domna natfu imma xi pjaċiri dal-għodwek omna u kull imkien nadif. U saħan jeklu, ħanaraw ix-xelta li għanna tal-leftovers għax għanna xebba leftovers minn tal-biraħ ftit minnhom eżempju il-mili tal-bajt. Ma nafx ħanamel bih. Taf kemm hawn. Ma ħassra għalmi. Jew nitfok fil-reps għax għanna għadbaqa xi reps. Ħanaraw ta' u xebba ġobun. Ma naħseb il-ġobun ħanħallih biex nagħmlu xi jew nagħmlu mal-focaccia. Għax baqa l-focaccia u z-zebbuċ, għaw il-bigilla, għaw il-tonta zejt. Spas kelli kaxxa. Għax baqa panina ta' tonta zejt jiena, naħseb waħda mill-iktar affarijiet favoriti tal-biraħ kienet il-panina ta' tonta zejt. Għax fakritni wis fil-festa, għax il-nanna fil-festa ta' s-sġiwi ta' għamil jisu parti zaħir id-dar. Taħħa u parti mżomma bil-bxeba affarijiet platter tipiku Malti jek, bil-zebbuċ, bil-mussels, bil-sausages jek. U jienu għik għanna nqodu nimlew il-panini fl-imkien qabel ma jiġu n-nies. Ta' n-nies insomma, familti. So fakra ħafna fiju, vera ġew tajbina, il-konserva Maltija, the best. Issa naħseb kull darba li ninżel Malta ħanibda ntella xeba konserva miegħi. Ħanara xaw il-konserva. Mela, jiena ħaniħu il-panina, żgur. Għalli għanqi jissamma, insomma. Issa Daniel ħanilak xaw u għajli xi trid, okej? Mela, għaw, tibbiċċa timpana. Irrid. L-arancino l-qassatat. Irrid. Lim. Għaw sausage rolls. Sausage rolls tajn. Kollox irrid. Għaw il-reps. Daniel oġbu ħafna chicken coronation reps. Ħafna tajbin. Jiena ħaniħu reps. Da kif taġġet? Ija, xaffiċtom naqamma, daw kienu kbira. problema. Tiġi ġim jellu. Mela, l-lum niġi ġim żgura għax għandi bżonn imur il-ġim. Illi ma nivlogja f'dil angle, edha fil-kamra tal-banju. Ma ħanibda n-lesti għal-ġim għax fl-aħħar wara onestament asnaf meta l-aħħar li mor ġim. Xi ġimagħtejn ilu naħseb imma qabel vlogmas żgur. U minn għalija l-ġimgħa ta' qabel vlogmas ukoll ma mmurx ġim, jew mort, ma nafx insejt. Ma naħseb xi ġimagħtejn ma mmur. U id-deċidejt li ħaniġri to be honest illum qed minn flok nagħmel gym session normali, ħaniġri fuq it-treadmill għax il-bart, ma nħobbx niġri fil-bart għax widnejja vera jibdew batu. U inni ma naqra vlog ta' Zoe ukoll. Naħseb I am xi 4 days behind għax mhux qed ikolli ċans u meta peress li tkollha ħafna ġen meta kont qed insajjar kont qed nippreferi noqgħod fil-kwiet biex nirrilassa naqra. So ħaniġri fuq it-treadmill u ħanara vlog my downtime u ħanimxu wkoll għal-ġim għax biex nċaqlqu naqra għax tant kemm inni ma nagħmel xejn eżerċizzju. Tipo l-aħħar darba l-aħħar ġimgħa ħin kollu bil-wifqa veru biex insajjar jew kellha bil-qiegħda naħdem. Żomta għax ħammur fil-bedroom. Imma l-bqija xejn zero laqas nimxiex bil-kemm kont qed noħorġu dejjem wara x-xogħol. Kont qed nibqa' nsajjar, so vera looking forward li fl-aħħar ħaniċċaqlaq naqra u li niġru kollox apparti li ma mur ġim minna ħafna ma niġri, naħseb l-ħar darba li ġrejt, naħseb
أصنف naħseb l-ħar darba li ġrejt xi xahar ilu probably. So super looking forward to moving my body. Nara x'ħan ilbes. To be fair mhux qasek bart illum trat naqra t-temperatura da xi 10, imma xorta m'għandix qed titnoqgħod niġri korra. Mbagħad irdu mor nixtru action għax għandi xi affarijiet neqsin. U ħjar nagħmel il-lista. Għax insejt, dejjem niftakar f'xi ħaġa u ninsa nniżżilha. So I should do that. U nagħmlu lista u ngħaddu wara l-ġim nibqgħu ġejjin u mbagħad niġu hawn irid neditja l-video dan imsomma għada wkoll. Il-ħaqt editjajt il-video tal-lum wara x-xogħol issa ma tantx domt għax ħafna fast forwarding u hekk għamilt. Imma vera bdejt nitħak ma dof dik il-logħba li labna. U ġieli kont labta mażak meta kont youth group leader fi żmien il-Covid meta qlibna online u konna nagħmlu online games u insejt kemmi tajba dik il-logħba. Highly recommend, speċjalment għandkom xi party fi żmien il-miliet jew hekk jonkom mal-familja jekk għandkom nies mill-familja jfu jużaw il-mobile sew. Veru logħba tajba. Nilbes ħammorru għax sar il-ħin u niddejaq immorru tajt għax istraw wara s-sitt għajk madwar is-sitta vera jkun biżi l-ġim. Apolli dal-ħin ukoll ta' wara x-xogħol. Ovvjament kif qed taraw wasalna d-dar u bħalissa qed insaħħan is-soppa naħseb lesta, mhux soppa u l-istju li għamlet ħabibti nhar is-sibt għax konna għadna m'għadniex għax il-bieraħ qaskilna f'nofsinhar. Jiena bdejt niekol waqt li kont qed nipprepara l-affarijiet bdejt nieħu l-offkazz il-ħżiena u hekk. Ma ovvjament kellna filgħaxija, so kien għad baqa' ftit u saħħanta biex naqsmuha mhux li hawn xi għarex nimla il-flok. Mhux li hawn xi ħafna ġifieri. Imma għandna xi leftovers oħra li nistgħu naqru minnhom ħanara li hawn biżżejjed laħam. U kif qed taraw ħsilt ċari, ħammur nitfadaw fuq il-mejda ġejja. Kif qed taraw ħsilt ċari u vera fani l-bieraħ meta kont qed inlessi kont qed ngħid issa mmur naħsel xari u nistieħ nsibu lesta tnej. Le notat ma kellix ċans ovvjament il-bieraħ daqs kemm kollna ġen u mbagħad l-aħħar siegħa u nofs kif kien l-aħħar siegħa u nofs. Vera bdejna nħaġlu nippruvaw nlessu l-affarijiet. Niklu s-soppa u taf xi ukoll li ħasraqgħu il-camembert. Naħseb bin-nutmeg m'iniex ċerta x'inhu da. Aħmar? Le l-aħmar pomegranate hawn. Rummin, tursin u ġabitu ħabibti l-bieraħ, Natalja, u miskin nħallila fit-train il-camembert u ma stajniex nippreżentawhom għalt li żommu minti. So qed naqru dawk ukoll u rrid nieħu supplements għax li mill-ġimgħa ma nieħu supplements għax kun għaddejja insajjar u ninsa. Mod meta kun qed niekol ninsa li rrid noħodhom. Mela ħanaqta biċċa torta u minn spaj waħda biżżejjed naħseb waħda lejhu. Biex intija lil ħabibti għada neferi għax nħu gost intija affarijiet xidduq. Dik kbira biżżejjed jew żgħira. Kbira biżżejjed u għallilna biċċa. Biss tħobban. U kemm intija minn spaj waħda jew tnej? Waħda. Mhux ħażin. Nofs waħda. Le. Intija hekk. Tija tnej. Sekonda. Iva. Kemm inti ħamallu. Ta' tissaponu x'għamel. Nitlessa. Rrid nagħmel ukoll il-lanċalada u rrid nara kif ħanuża naqra mill-leftovers li hemm għax ovvjament ma ġietx. Narmihom. Naħseb ħanagħmel rep bil-mili tal-bajda. U naqra spinaċi u hekk. Naħseb tajba tiġi. U naqra prosciutto hekk ħalli naħliha għax ma rridx narmih dak il-mili tal-bajt ja ħasra. Xej speċjalità, not very gourmet, imma garlanċu li baqa. Fihom l-ispinaċi. So, it's okay. Nistgħu ngħidulhom healthy. Hello, wasal il-ħin li nagħmel xari, il-lunch lest. It's a time to get rid of this frizzy hair, God bless.
U ftakart li għazbi settilkom kif mort il-ġim illum. So, iċċekjajt il-fitbit tijaj li ma nixċerta jekkux accurate għax illi naqra ma nilbsu għax waqt l-betri un sejt nitċarġjaħ u kull darba li niftakar nkun tipo irrit nitlaq so ma jkollix ċans nitċarġjaħ. Pero l-ħar darba li mort il-ġim jom il-ċaħġa 17 November, madwaf, ġifiri naħseb l-ġumat. Imħi mort il-ġim, as I said, u ġrejt fuq treadmill għamilt 40 minutes. Dek. 36, xaġek. U provajt nġri ma ġrejtix kolla bdejt niqaf xieħin. Naħseb u għafx 3 darbiet in total u vera minn dak pass. Slow ħafna naħseb. Kem kienet? Xi 650, xaħġek 650 per kilometer. Imma it's okay, we're taking it slow. U fil-bidu ta' vlog misettilkom li forsi nitkellem fuq hekk. U fuq Instagram kien hemm ħafna nies li batuli u saqsewni tipo għaliex waqaft niġri, jew bdew saqsuni naqra fuq is-sitwazzjoni tal-period. So li naħseb wasal il-ħin li ngħidilkom naqra x'ġara. Issa ħajkolli nagħmilha in between li nagħmel xahri għax nixtieq inlesti għax 8:30 x'enu 9:15 u rrid neditja dal-video għad u neditja reel u għal-inqas l-istejta x-xogħol u hekk għada. Ma nixtieq norqos sal-10 fis-sodda ġifieri nixtieq nkun fis-sodda fl-10. So bażikament li ġara f'Jannar li għadda so kważi sen ilu waqaft il-pil, jena għannu il-pil kont ninnoħodha għal 4 snin u nofs u minn mindu waqaft il-pil ma rġax ġini period ieħor għal 9 xhur. Għamil 9 xhur bla period bażikament. Għal-bidu jisu the first 4 months kont naħseb li forsi ġast għax waqaft il-pil u it takes time sakemm ġismek jerġa' jidra u hekk imma ma bdejt nara stramba bita jkolli side effects oħra in the meantime. So wara 5 months tiġi eżatt wara 5 xhur fil-bidu ta' Ġunju mort għandi GP u tipo tila smajna waqaf il-pil u għadu ma ġinix il-period. U jiena kont nissuspetta li it might be stress related għax jiena ġismi dejjem kien daqsxejn sensittiv għall-istress. Niftakar meta bdejt l-università f'żmien l-eżamijiet il-period dejjem vera kien ħawadli u kienet l-ewwel darba li qaġġat li f'ħajti fej il-period beda ħawadli ħabba l-istress, so rrid immur niċċekkja għax at that point ma naħsibx li kienet ġast għax waqaft il-pil u ġismi jdum daqsxejn ma jidrax. Online bdejt naqra li on average jisu l-ewwel 3 xhur idum naqra iħawwad. So mort għand GP u she ordered some tests u she ordered ukoll ultrasound minn għand gynecologist, gynecologist, sonographer l-isptar. So mort u domt naqxej nistenna domt. L-ultrasound domt nistenna xarej u it-testijiet anzi saru that week stess. So they could give me a clearer picture ta' xinu għaddej. So she checked my female hormones, the estrogen, progesterone u luteinizing hormone u l-FSH. Fejkont. So wara l-blood test il-riżulta li l-estrogen kien baxx ħafna. The worst part of it kienet li l-GP għalt li everything looks fine, il-hormones kollha jidhru okay, nistennew l-ultrasound. U għet għamilt naqra xej riċerka waħdi realizzajt minn ovvjament other research, mhux just about inventajt il-valuri jiena. Rajt li l-estrogen kien baxx ħafna għal xi ħadd li supposti jagħti reproductive age tipo jien għandi 25. U insomma rajt il-ktieb No Period Now What, sibtu online rikomandat fuq Reddit għax Baddejt naqra xej fuq Reddit l-esperjenza tan-nies biex nara speċi kif they approach something like this ħalli ma nagħmilx żballi forsi li repeta ħadd ieħor in terms of approach ovvjament u recovery. U sirt naf din ħaġa hypothalamic amenorrhea li din hypothalamic amenorrhea hija meta ġismek it shuts down your reproductive system because it goes into survival mode għaliex tkun energy deficient. U jiena kif tafu, dak iż-żmien kont għaddejja bdieta, kont nipprova nirqaq u realizzajt li I was being too harsh with myself in terms of ikellu hekk għax ma kontx qed nikol biżżejjed għall-ammont li kont qed nitrenja, plus kelli ħafna affarijiet għaddejjin f'ħajti, which was adding lots of stress on top of that. Issa jiena ma qbadx ivvintajt li għandi hypothalamic amenorrhea ġast għax qrajt dak il-ktieb. Ovvjament kelli ħafna iktar sintomi li they align with it.
Mainly, the main ones kienu li kont ikun moody ħafna, ħin kollu jaqbad nilġu, ħin kollu naħseb fuq l-ikel. I used to deprive myself a lot, ġifiri jiena kont norqod bil-ġuħ, għamil sena sħiħa norqod bil-ġuħ mhux biċċaj. Klif, dawk il-weekends, fej eżempju noħroġ fil-għaxija, u mbagħad impatti għal-ġuħ kollu għax I used to binge a lot, nikol ħafna bat norqod b'żaqqiet urani. U kont inqum mhux biċċajta fl-4 ta' filgħodu kull jum on the dot. Bl-stress u bil-ġuħ kollu li kienu kolli ġivina kont nqum fl-4 ta' filgħodu zaqqit ġanet geri u ma kontx naf ħsibta li parti mid-tipo li tagħmel dieta. Però bdejt naqra li your cortisol levels spike up in the middle of the night bej 3 to 5 AM u jiena biex kull jum on the dot kont nqum fl-istess ħin. Xaħġa ħażina kien hemm. Kelli l li bidew ħafna li again mhix normali għal xi ħadd tal-età tiegħi. Iva ħaġa oħra u din naħseb tkun daqsxejn TMI, imma jiena kont imbagħad ħafna minn constipation imma gravi, tipo 4 or 5 days of not going at all. U minn mindu għaddejt minn recovery insomma ġini li lura l-period, this problem has gone away, ġifieri kienet tiġi affettwata for sure minn dik, għax basikament ġismek meta jkun in an energy deficiency u kol it shuts down the digestive system. U ovvjament l-stress li kelli ħafna affarijiet għaddejjin f'ħajti. To paint picture jiena mort ngħix barra minn Malta. Bdejt ngħix waħdi. Challenges fir-relazzjoni għax bdejna ngħixu flimkien f'daqqa waħda. Bdejt nitrenja għal half marathon u nipprova nilqa' at the same time. Tipo jiena inqas 10 kilos f'sena u għalhekk infatti waqaft il-pilla bdejt nissuspetta li that might have affected enough my hormones u hekk. U rrid waqaf il-pill biex nara jekk kollox sew insomma. Tipo inqas 6 kilos u qed nitrenja għal half marathon meta jiena ma kontx runner technically qabel. So ma kontx nħu rest days jiena kont nitrenja 7 days a week, ġifieri jekk ma mortx il-gym illum qed niġri jew qed insuq ir-rota għax-xogħol jew ħriġna day trip with 20k steps in a day, jew inkella mort nimxi, ma kellix complete rest days fejn ma nagħmel xejn bażikament. Ħin kollu on the go, it was too much għal ġismi clearly biex tagħmel 9 xhur bla period. U insomma meta rajda l-ktieb ma bdejtx nafda lill-GP li everything is okay. U l-ktieb issuġġerixxa li to try recover your period, you literally stop all training kompletament u tipprova teħxin. U jiena, għall-ewwel ħadd naqbi kbira u bdejt ngħid le, ma mbagħad insertajt waqgħid bir-rota u ma stajtx imur niġri għax dak it-tip jien kont ħanibda nitrenja għal half marathon. Dak it-tip kelli waqaf mbagħad. Imma bdejt ngħid like ma jistax ikun għandi hekk jiena l-BMI tiegħi 23 is a not a perfect BMI, ma is a very good BMI. X'kont qed ngħid? U to be honest ma rridx naċċetta li għamiltek li l-nifsi. Bdejt ngħid imma jiena healthy, jiena nagħmel eżerċizzju sarqat għandi inqas fett, so I might be healthy ġifieri biex jiġi l-period għax irqat. So it took a while, ma meta waqgħet bir-rota qabad taċċettajt okay, maybe I need to rest, maybe I need to give my body time to heal. U insomma deċidejt li nwaqaf il-half marathon training, deċidejt li nwaqaf id-dieta u nkun nibda neħxien. Ħalles xari u nkomplet il-konverzazzjoni għax ma rridx li tispiċċa inkollu cut off qabija nagħmel xari, it's quite a serious conversation. Hair done u realizzajt li l-aħħar darba assorejtkom x'nuża fuq xari wara li niblowjah. Għax wara nagħmlu serum jew oil, le oil. Nagħmlu oil li suppost it should help it keep its shine. U nuża da tal-L'Oreal. Kerastasi għandhom waħed simili darba kelli, pero it's on the more expensive side u da sibtu just as good to be honest. U ilu għandi mis-sena l-oħra ra għasu sajt ċek kważi minnu għavolja 18 months ġifiri, suppose ġaħlejtu ma. It's okay. Mela, ejja nkomplu konverzazzjoni fil-bedroom. Okay, so għedin fil-kamra tas-sodda ħankompli. Asna f'xaħariet, minn għalija kontet nispiega ki id-deċidejt li inwaqqaf training work. So from that point onwards, da qed ngħidu l-aħħar ġimgħa ta' Ġunju. Bdejt niekol aktar ta' spiss u bdejt nikol ħafna u fil-bidu kelli extreme hunger jaqsam, ġifieri nikol kemm nikol ma kienx biżejjed. Żidt id-dietary fat by the way ukoll għax importanti ngħid li semmejta f'xi vlog minux ma kontx qed nieħu biżejjed fett realizzajt so jiena li fett kienu the enemies of movement.
Meta tkun bid-dieta, the most important macros li tisma' f'ħafna online huwa protein u il-carbs for running. U l-fett kont waqqajtu ħafna, tipo kont nieħu 35 grams kuljum li vera baxx għal for hormonal health għan-nisa speċjalment meta titrenja, tagħmel dieti. So tagħmel dejt nieħu 100 grams of fats kuljum f'daqqa waħda, waqafni trackja l-calories, waqafni nilbes il-Fitbit, waqafna mal-eżerċizzju xejn, għamilt complete abrupt stop u kont ħaniġġennen, please note, għax jiena ħajti kienet vera mimlija wara x-xogħol nibqa' dejjem sejra l-ġym jew mor niġri. Sa dan it-tant kelli ultrasound u sabuli li l-lining tal-uterus kien vera rqiq, kien xi 2 millimeters, ġifieri wara 9 xhur wara waqft il-pill ikun 2 millimeters huwa veru ftit, ġifieri da f'9 xhur qasbis kiber xejn biex jissapportja a-released egg, ġifieri jiena qasbis kelli ovulation for sure, ovvja għax kieku kelli period. Imma huma xorta ħasbu li it's PCOS, bdew jissuspettaw li it's PCOS x-sintomi li bdejt. Jiena bdejt ngħidilhom li jien qed nipprova nirqaq u ma nistax għax at some point jiena waqaft nirqaq. Avolja kont nitrenja kuljum u nipprova nagħmel dieti u hekk ma stajtx nirqaq. U ovvjament my body plateaued għax il-metabolismu kien damaged ħafna u it was retaining its fat insomma. U saħħe sabu li xi small follicles qalu fuq l-ovaries kienu kbar ħafna u jiena qed nissuspetta li they were overworking għax l-ultrasound kien 6 weeks into my period recovery. Ġifieri jiena I was attempting u f'dak is-6 weeks brajt bidla kbira fija nnifsi, kelli ħafna hekk nifdaqqa waħda xi l-hormones hekk qabdu, jiġġennu. Il-libido started to come back, constipation shit disappeared, askelli dik il-problema, bdejt norqod ħafna. Ġifieri the signs were there avolja l-period kien għadu ma ġiex within 6 weeks. Naħseb qed jisparaw il-fireworks, għala. Sabu li il-follicles u qalu li PCOS, jiena xorta ma rridx niċċetta li PCOS għax jiena meta kont iżgħar u qabel ma bdejt nieħu l-pill mort għand gynecologist għax kelli regular periods u kif meta semmejtilkom ħabba l-istress tażdu l-università u xi did not diagnose. U kont mort għand toħra wkoll l-istess għalt li le m'għandekx għax kont qed nissuspetta li għandi PCOS. So ma bdejtx nemmen li PCOS mort għand il-GP u għattila please tista' tirreferini għal gynecologist għax nixtieq li someone handles this insomma u mort għand gynecologist eventualment. This is 12 weeks into recovery. U koll, she wasn't having it. Għalt li PCOS inti minti xirqa bizzejed biex ikollok hypothalamic amenorrhea, ma naħsibx li bid-dieta li kont qed tagħmel, it's healthy, l-eżerċizzju li kont qed tagħmel. Issa jiena ma nafx, issa jew she was reading of a book, imma you know yourself best, so jiena kon naf x'qed nagħmel, kon naf li it's not healthy li ma tuħux rest days, li tagħmel dieta sena sħiħa bla waqfin. Għalt li l-unika soluzzjoni li terġa' tibda tuħu l-pill għax it's PCOS u hekk biss ħassolvi l-problema li għandek insomma. U jiena ma rridx nħu l-pill qed nista' please mela nistenna naqra jekkux hygiene period mbagħad niddeċidi għax jiena ma nixtieqx inkun bil-pill għax jiena xtaqt waqaf il-pill biex nidra ġismi naturali kif jaħdem, I start understanding its cues, speċjalment għax jiena eventwalment nixtieq tfal in the next, I don't know, 3-5 years u qabel dak iż-żmien nixtieq li ġismi ikun mhux ottimizzat imma ma rridx nwaqaf il-pill eżatt meta rrid it-tfal u mbagħad I have to deal with all the complications u l-affarijiet ħżiena meta qed nipprova jkolli tfal. I don't want that stress in my life, you know, waħda mill-ikbar biżgħat tiegħi li ma nkunx nista' naqbad tqila, ġifieri le, I want to solve these issues now. Astemnu, mela l-ewwel nies ħadet li ultrasound dakinhar li mort 12 weeks into it. U that week I was spotting. Kienet l-għal darba li jtnara dat tibdil wara 3 xhur ta' attempted recovery. U il-uterus lining xxien ħafna, xxien 6 millimeters. Ġiġtejdu li miex kombinazzjoni, fi sens għamil 3 xhur actively trying to get my period back billi neħxien, imwaqaf id-dating, naqas l-stress, ma namilx ġiri, ftit eżerċizzju, ma jistax hu. Insomma, mbagħad assemnu wkoll ġimgħa wara dal-appuntament jiġini l-ewwel period. Ġimgħa wara 13 il-ġimgħa ta' recovery nara l-ewwel period, vera fraħt ovvjament għax bdejt ngħid illallu this has not been for nothing. U kelli tieni period ukoll kien wara 38 days, ġifieri it's still a bit long. U mort nieħu second opinion għand gynecologist Malta, il-gynecologist tiegħi li mort għandha it-tieni waħda li kelli u bqajt imur għandha xi ħadd grazzja magħha.
U ikreġa konfermat li it's not PCOS, għat li għara l-ovaries jaħdmu għadin, għat li kieku man mux naraw dal follicles fin-nofs, insomma, għafarti bdittejli. U meta bdejt nsemmila il-history kollha tiegħi insomma bdiet tgħidli you probably have lots of inflammation bida l-istress kollu li kont qed titfa' fuq ġismek. Għalt li sewwa tagħmel kompliħu supplements li qed tieħu ejja naraw jkollok xi 3 period għax għadni qed nistenna t-tielet period. U mbagħad nimxi minn hemm imma jien qed li ma tantx nixtieq nieħu l-pill. So dik hija s-sitwazzjoni bħalissa. Il-period ġi lura tipo s'issa għandi 2 months to be fully healed irid tkollok imqar 3 so jien qed nistenna t-tielet wieħed. Weight ovvjament inbidel. Probably anke tom in the night, at least jena for me it's very obvious, speċjalment meta nedittja witchy fuq l-internet, imma it's okay, f'sens jena laqwa l-importanti li ġismi huwa b'saħħtu, dik hija l-prijorità tiegħi. Ġiri rġajt bdejt ftit, imma tnoqgħod attenta pereżempju perjodu ta' stress, għalhekk da l-aħħar 3 ġimgħat ma kontx immur gym u nitrenja għax bdejt ngħid jekk mhux norqod biżejjed u għandi ħafna għaddej, mela mhux ħankompli nżid iktar stress fuq ġismi, so law nisma' skelli ċans xorta mmur ġim. Dan ħarġu ma tgħid bit-tisir kollu li kont qed nagħmel u bl-editing. Imma I'm trying to pick and choose fis-sens it's either or ma jistax ikun nagħmel ħafna. So one thing at a time, one goal at a time, it's okay. U sa naraw hopefully it-tielet period jiġi għax kont xejn stress dal-aħħar mhux ħanikdeb ħabba da kollu li għaddej f'ħajti. Is-soltu wara taraw dil-ponta dejjem tidher fl-istess żmien fix-xahar u dejjem fl-istess post, so I'm hoping it's a good sign, avolja kera mawx, imma I'm hoping it's a good sign, għax niftakar anka meta kont iżgħar, anka meta kont bil-pill naħseb, dejjem hawn, so fingers crossed. Itolbu għalija, okay, itolbu għalija. Imma overall doing much better, speċjalment meta mort ħadd second opinion mant il-gynecologist Maltija, nħossa vera femitni, hawnhekk il-health tiġu tgħiduli I hate the healthcare in the Netherlands, I'm sorry. Veru, ifarfru ħafna minnek u I hate it għax nħallsu l-health insurance every month u emruni qasqat ma xtaqt kont Malta iktar minn dan is-sajf għax bdejt ngħid kieku għadha Malta nista' mmur ġaħat privat li I can afford it għax hawnhekk biex mmur ġaħat privat mhux biċċajta biex immur gynecologist għal 15 minutes xi 280 euros just kwarta. It was not a good experience u the worst part is li daw kienu nisa ġifieri I was hoping li tnej jifmuni imma le they brushed me off real quickly. Sorry, reddint ħafna f'dil biċċa imma again I thought li it would be important li nitkellem fuq dal-affarijiet wara kemm sound fuq id-dieti u fuq training u hekk. U mhux qed ngħid li training huwa ħażin, għax jiena xorta nemmen li it's important li kollok xi forma ta' moviment f'ħajtek. U anka li tiekol dieta bilanċjata u sustanzjuża u mhux ħafna processed foods u hekk, imma don't take it to the next level li tispiċċaw bħali, okay? U biex inkun qed kollox nixtieq nerġa' nidħol f'rutina ta' ġiri u training mis-sena d-dieħla wara li jiġini t-tielet period u nara li kollox huwa okay. Imma lissa I'm giving it time, I want to enjoy Christmas ukoll mhux noqgħod nifissa fuq kemm qed nieħu kaloriji u hekk. So what? It's the time for food bħalissa, speċjalment mal-familja issa ħammur Malta da. Mbagħad naraw insomma. Thanks for coming to my TED Talk, nispera ma ħadtilkomx raskom u sorry jekk kienet tiegħi għalikom, imma jiena ma nemminx li dal-affarijiet fejn jidħol is-saħħa tan-nisa hija TMI għax just so you know, aħna l-popolazzjoni tad-dinja qegħdin 51%, 51. U veru ftit riċerka fuq dal-affarijiet fuq affarijiet li jaffettwaw lin-nisa biss. So we need to get the ball rolling u nitkellmu fuq affarijiet hekk għax aħna ħambatu u nagħmlu pjaċir lil nfusna wkoll bħala nisa daw mhux affarijiet ta' tabu li jew li għandna nistħu minnhom. So that's what I wanted to say. Anyways, aħjar nbmur editi għal-video jiena għax id-9 nofs. Però iwa l-allu istat niftakar xrid nurikom. Fil-video tal-bir ħedtilkom li nixtieq nurikom xtawna Rachel u Gianluca. Oh my god, ħatemmenu nixtieq id-dawl. Il-allu. Veru, naħseb wieħed mill-iktar thoughtful gifts li qatt lajna. 1, 2. Oh my god, araw kemm huma sbieħ. Dawn huma ritratti li ħadhom Gianluca stess. Gianluca huwa fotografer issa inħalli l-Instagram handle tiegħu hawnhekk. Please morru followjaw, morru support għax veru bravu. Ħadhom hu daw u jħassra print jawhomna
u għamluhom ġo frames u tawna l-bira bħala rigal. Onestament ġattilhom taw jafu ma veru apprezzajna u issa għad ma ftaħtomx biex għaxrit nurjomkom. Ġana fi ħandendlhom. Illallu xi ħaġa random tafu xtaqt narration ukoll. Kemmi Queen. Araw x'ġabitli. Kari tal-country u għettila meta kontet nagħmel coronation chicken wraps nitfa' l-kari u meta kontet nagħmel it-timpana wkoll. Nitfa' l-kari u ma nistax intemu tal-xismu tal-Lidl u ta' Jumbo tal-Lidl u ta' Jumbo kelli bla toma ta' xej. So vera eċitata biex nibda nsajjar b'da u da ħajkun price possession ukoll. Minna li għal ħajkun vlog qasir illum imma naħseb vera kien twil. Imma anyways. Dak kollox għallum. Grazzi ħafna tal-video. Passoltu please tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe. U narakom għada fil-vlog li jmiss. Nispera għalkom public holiday sabiħa by the way ukoll għax fil-bidu għattilkom li l-lum għandkom public holiday. U I wish you the best week Melassa. Il-kompliment tal-ġimgħa tajba. U we are getting closer to Christmas. Il-miliet baqalu ġematejn u jumej ċaġek. Illa, tafx nsejna namlu niftħu di. Int xsilt snienek. Għada, Nsejna ħanu ħadissa. Jina għadda bil-ġus, jo. Mur kull liktar. Jina ħaniħu di. Għaddu mħattix. U ħanejdukom ċaw. Unkellimkom għada. Għanna stilla. Ġak għanna stilla, le? Bye.